hawn trafik fit-toroq li f'moturi u tal-white plates ma tarax. Riċt mid-dar fil-ħodu kmieni, murej li xifli jirsieni, sa flaxija kont għad neħdejn il-garax. Nejn minn sħabi George u Michael tawn il-flix kien għal-recycle, nofs ta' nar nistenna l-kjuħ dejn PCR. Tfajt flix kumbess il-tu l-ura ħaq, għawx magna sura kelli narġa nieħol boros l-ura d-dar. Nishtiq nagħmel intervent, nishtiq ngħaddi dan l-ilment, jekk joġbok tista' ssejjaħ li ċittadin. Ili ċans nagħti kommenta xejn ma nħossni kontent biex indaħħu n-nies tajbin aħna l-Maltin. Sar bxejn tlajt tal-linja u ġejt fl-idejn u ġabuni fuq it-TikTok dak il-ħin. Iġġiliet ma barra nibattu jieħdu fil-warra neħbadna nagħtu u kissir l-sex machine. Tħalt l-isptar ġol emerġenza u hemmhekk trid tieħu paċenzja tistenna jgħajjadlek bismek kull kunjom. Manka feo biċċa sandwich konna qisna mind your language kien hemm nies minn ta' kull ġens u kull nazzjon. Nixtieq nagħmel intervent, nixtieq nagħti dan l-ilment, jekk jogħġbok tista' ssejjaħ li ċittadin. Ili ċans nagħti kommenta xejn ma nħossni kuntent biex indaħħu n-nies tajbin aħna l-Maltin. Sal-grisa u kien fi għall-ħam tal-friza biss ħana ħareġ id-demo ġejt fix-xitt. Il-ġirien irrapportaw lill-pulizija, arrestawni u akkużawni illi kont wettaq delitt. Wara ġurnata tal-ħara mort lura d-darbtejn il-mara, qed issa noqgħod relaxar u nistrieħ. Lanqas il-ħadd mill-bib għad li ġewi ġibtlek tieb. Xellna xema u għedna talba għall-erwieħ. Nixtieq nagħmel intervent, nixtieq nagħti dan l-ilment, jekk jogħġbok tista' ssejjaħ li ċittadin. Ili ċans nagħti